Il-fejqan huwa vjaġġ tul il-ħajja. Din hija waħda mill-kwotazzjonijiet ta' ispirazzjoni għal residenti li wieħed isib imdendla f'dar Charles Micheli, monument ħaj tal-legat li ħalla wara mewtu li ħadem għatih favur il-faqar u l-batut. Din id-dar dedikata għalih u amministrata minn Caritas Malta infettet ftit anqas minn senilu fil-Mosta. Id-direttur tal-Fermaltija f'din il-Konfederazzjoni Dinija, Anthony Gatt, tkellem magħna dwar is-servizzi li toffri l-istess dar bħala ċentru ta' attenzjoni għal dawk li jtemmu l-programmi ta' riabilitazzjoni ta' droga u fruti minna. Hawnhekk lan huwa li l-persuna terġa' tirintegra mas-soċjetà f'dik li hija relazzjonijiet, netwerk ta' ħbiberija mal-familja. Terġa' tibda tidħol ukoll fid-dinja tax-xogħol u ssib proġett kif tagħti lura lis-soċjetà. Godwin Spiteri għadu kif ħareġ minn esperjenza ta' 6 xhur f'dan iċ-ċentru wara li għadem minn programm ta' 9 xhur ta' riabilitazzjoni ta' droga f'San Blas. U wastqar magħna kif id-dar Charles Micheli għenitu jintegra lura fis-soċjetà. Id-dar Charles Micheli għalina kienet tajnuna ħafna, għal tkellem fis-sem sħabbi wkoll. Tibda titla' hekk minn San Blas u tibda toħroġ minn hawnhekk tibda tikkomunika man nies u ovvjament anke x-xogħol jisibulek. Jiena m'għaddix fil-verità f'din id-dar issa għax issa krejt għamilt 6 xhur hawnhekk u krejt u qed ngħix għalija. Ma kienet tajnuna kbira. Tajnuna kbira u nirringrazzja kemm l-istaff hawnhekk u kemm Caritas. Intant, Caritas Malta, bil-kollaborazzjoni tal-Università ta' Malta u l-Malta Government Investments, għaddejja programm pilota għal persuni li jgħixu f'din id-dar sabiex tgħinhom jiftħu negozju tagħhom għaliex anki huma jistħoqilhom din l-opportunità fil-ħajja minkejja l-imrar li joffritilhom. Il-ħajja imprenditorjali hija parallela ma' dawk li kellhom il-viċċju tad-droga għaliex hija mimlija tlajja u nżul li twaslek biex ma taqtax qalbek. Godwin Spiteri għalilna kif dan il-programm li joffri tagħlim u taħriġ permezz ta' gruppi ffokati ma' residenti u l-istaff qiegħed jgħinu jtejjeb il-ħiliet imprenditorjali. Fej jien inqalal ħafna affarijiet, dan qed jagħtina opportunità biex nerġa' nibda ħajja mill-ġdid u barra minn hekk ikolli xogħol li dejjem xtaqt jien għalija. Fej qatt ma rnexxieli nagħmlu anke meta nkun siegħed sew.